Il-Prim Ministru Robert Abela ma jridx jilqa' talba tal-familja ta' Nicolette Girxi war minn hekk ma jridx jiltaqa' magħhom. Dan żvelaħ l-avukat tal-familja Joseph Borda kif sitt ġimgħat wara li l-mara ta' 48 sena nqatlet mill-eks sieħeb fl-appartament tagħha fis-Swatar, Robert Abela qed ikompli jkun totalment insensittiv quddiem id-tbatija ta' din il-familja. F'intervista mal-Journal Times of Malta l-avukat Borda spjega li d-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-familja jinsabu f'xifer li jfallu għal kollox. U qal li ftit tal-ġimgħat ilu kellu laqa mal-Prim Ministru b'mod virtwali Babela jfarfara fuq 3 ministri tiegħu. Borda saħaq li l-Gvern rrid li l-inkjesta tkun ristretta biss għas-servizzi offruti lil Nicolette Girxi mill-FSWS, meta kollu l-familja tagħha opponit tal-inkjesta u baqgħet tinsisti għall-inkjesta li tkopri kollox. L-avukat tal-familja saħaq li ma jistax jifhem għalfejn la darba l-vjolenza domestika supposti hija priorità, il-Gvern qiegħed jopponi tali proposta biex kollox u kulħadd jiġu investigati. Wa saħaq illi huwa ċar kristall illi l-intenzjoni tal-Gvern ta' Robert Abela huwa li jixħed taħt it-tapit dan l-omiċidju u kull ħaġa li turi fejn l-istat falla. L-avukat insista illi l-familja ta' Girxi jinsabu mxebba. Iżda huma determinati li toħroġ il-verità kollha. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg diġà ltaqa' mal-familja ta' Nicolette Girxi u spjegalhom kif il-Partit Nazzjonalista jifhem dak li għaddejjin minnu jappoġġja it-talba tagħhom għall-inkjesta pubblika u indipendenti biex tkun magħrufa il-verità kollha f'dan il-każ. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' joffri l-appoġġ kollu tiegħu lill-familja ta' Nicolette Girxi.